dan il-post aħna pala membri parlamentari u deputati niġu għalli xawnek għaw il-minuti għanna dokumenti għanna l-papers laid u jekk konna b’żon bżon erik jiddireġina biex nittlu għaw u unsibu l-minuti. Per eżemmek l-minuti, kulman ma namlu għanna nafsu għaw U jkonna dan il-movement li bada jimxi tal- parlament li għazel biex nikonna post li finalment titħol fi bħatu s-sip, il-minuti, dawnu ma il-minuti ta' seduta parlamentari ta' marzu ta' s-sena li għaddit. U kollox xo għad dokumentat għawnek, mm -hmm. kif kienet ġurnata ġurnata seduta seduta. biex kollox ikun dokumentat u kollox xo referdo. suma minuti tal-tal kamra ta' deputati. Imbat li morru ovjament l-ura żmien, Imbat nistaw nimxu, per l la' u s un il-minuti u fil-kumitati. Jifidaw nu man il-kumitati li jerġa' kollox ximxi postu lura emmek u jinfetku l-kumitati tal-kamra. U fil-kumitati tal-kamra u jieti stajsi bxijġri fil-kumitati permanenti għalla bozzi tal-iġijiet għanna u koll il-Public Accounts Committee għawnek per eżempi nistaw wieħed minnu u naraw dan huwa tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi il-minuti daw tiegħu. U għonek għanna il-minuti f-firmati, per eżempju, data zmin me ta' meta kien President tal-Komitat Beppe Feneka Dami. U għanna, daw per eżempju, umma ta' 17 novembru 2020. Għandek kollox oriġinali. Per eżempju, għawek għanna l papers Daw Dawnu għu per eżempju ta' 2022 u u xħit podġa bħala dokumenti fu l-mejda tal-kamra fil-27, fil-seduta 27 ta' 3 ottobru 2020 mill-li skrivi Farrugia, l tal-kamra u għandek waħda għala l oħra xkienet impoġġija da' kienar l-mejda tal-kamra għax dakwa dokument. Dan huwa per eżempju dokument ta' laqa li marru għalija membri parlamentari fl imkien ma' l-speaker il-Turkija. U il-rapporti kolla emmek. Li morru kol tibqa sejra sa 2020 u sejrin sa zminijiet u Bata interesanti u ma dibattiti. Il-debates. Kwa titi tuqta ukoll tentu kol uwerik jajdin na biex n'uħdu ħafna t u debates, council of government 1877-78 volume 2. Ta' kollu għadina fil-parlament ta' malta. U għanna, ovjomen, nijħdu xsibom da' u laffarijiet, Franua, uh -huh. uh, debates of the Council of Government of Malta in the session 1877-78. Uh -huh. All right? What so really is that? This meet that is is that Nidal Governor President that we're going to 1877. Oh, where can the ta legislazioni ora uh, let mo 1946 as in so. iktar so. lane is tana iktar forsi smiet li nkunu nafu il-Prim Ministru Boffa. Ok? ta' t-tini sessjoni legislatura bil-laqa bl speaker f-postu l-kappillan għal il-talbiet. din 72, per eżempju, għajni din u tista t u ta' għamil il riċerka partikolari li t Dan per eżempju, ta' t-tri ta' t-nejta

Imbat, per eżempju, 13 legislatura, 16 ta' april, sa' 13 ta' ġunju, Dawn unu ma' bat bil-kompjuter. Iġifiri, għawne s seduti bil-li u kollox kompjuterizzati. Dina, per eżempju, s seduta ta' 7 ta' meju 2019, li ovvjament, meta' ujħet iqalleb isib kollox. Isib xarf, dik il-seduta, rulings, informazzjoni mis-sedja, t ta' karti, u ovvjament kollox transcribed bil-kompjuter, bil-quick kollox tassar f'dik is-seduta. U dan is-seduta partikolari, Michael Falzon, Evaris Bartolo, u kienu qed jiddiskutu, u tkun taf l-estimi ta' tħulhom fuq tal-Jobs Plus as sena 2019. Tintuża din il-parti ta' l Tintuza, Tintuża għalix ovvjament, aħna nkunu per eżempju ridu nkunu nafu xint waqt dis-seduta per tal-Jobs Plus sena sentejn li jtajlu. Pero u koll għanna l-possibilta li jek nkelmu l-staff tal-parlament jgħamilna r-reċerka u u koll għaxem r u jibbatunna u koll dak l-ekstrek li nkunu konna. Jibbatilna PDF jgħu jibbatilna i-metalli bżon. Mela, unijak, issa, Erik, tajurina u koll, mill-leja um, għanna dokument li jimur l għal-żmien iġvidan tisaw tista ta' raħanka ta' papers laid <im> and we go mid sena ilu, 100 <im> so, years ago. Iġvidan fost il-dokument jira 51, 52, għanna din ta' mid sena ilu liġrat u xekkerik post li huwa għala fuħ il-Maltin, <im> Wembley Park. 1924, <im> uh -huh. British Empire Exhibition. Dit podġiet, full mejda tal Malta kella stand u koll. Għawek, mm, mm, Awe, kide, mm. stand u koll. Flimkien ma' pajzi uħrajn, pa mm, pa' l-Nigeria, ma' afrika l-Australia, you know? Mm. u għdint poġġit fuq mejda tal-kamra. mit sana ilu, ġifiri għaw dokumentazzjoni l-parlamenti hu xsiba. Iffirmata. Iskur, iskur, iffirmata u kol. Ma ġaħġa li jħu l-parlamentu daħmu t-tezzu li għanna fil-parlament ma għati dokumenti li t u l-mejda tal-kamra. U meta t-naraw dan il-dokument u importanti li bħal maħna mit sana għara rajna da' dokument ta' 1924 Jekk edu ġaġa fu l-mejda tal-kamra il-lum tiġi u kol im dawn ma dokumenti u tibqa għaldejjen fil-dokumentazzjoni. Għalek importanti deputat i dokumenti u l-ministri ipoġġu dokumenti fuq il-mejda ta' kanu fuq mistoqsijiet li nkunu għamilna aħna pala membri parlamentari. Dawn huma dokumentazzjoni li jibqgħu fl-istorja ta' pajjiżna u l-Parlament għandu dan il-post biex nieħdu ħsibhom dan l-affarijiet. Laqas qatt ma li mit-sena ilu kien ikollhom xi ħaġa tittaljat bħal din. U affarijiet oħra li wieħed wieħed jista' jarri jekk jekk wieħed kellu jidħol ftit u jara anki dawn id-dokumentazzjoni li u hawnhekk tibda tifhem ukoll anka l-istil ta' ħajja li wieħed kien jgħix بالنسبه بيودينيا، البتروليوم تانكس ليمتد اترا من المانجر تاعهم للبيرمننت سكرتري هيد اوف مينستري ذا بالاس تبدا تطرم اللي كانوا بالتايبياتي اوهراين اللي كانوا مكتوبه باي هاند الكتبه تاعهم وكل الدوكيومنتات بالنومري وحده ورا الاخرى ورا الاخرى تروم دن البروتستا مثلاً، بارتيكولاري بالتالي بروتستا بار ازامبيو بالتاليان يو نو عندك اخرين اللي قاعدين مكتوبين بالانجليزي Danu, per eżempju, huwa l-estimi tal-gvern 1924-1925. Ġifiri, għeddin għawnek il-gvern xkien jgħamil. Il-figuri mit sena jilux kienu l-figuri biex jinti tiħu kol ideja tal-customs, harbor, tifem fees, rents, interess, kolla xkienem, kem kien jena taw il-polizija, il-ħabs, l-universita, l-skajjel, you know? Il-ċimiterju. Mela, kollox. Ta' dak-izminietu. Għawnek kerek ġabilna l-ordinanza tal-1850 jattara għom miktubin bl u bis-sġil. Xieġmin, xieġmin. Li imur għal 1850 un-baħt jak t-nota kif n-uma miktubin għank iddik uħra per eżempju bat naraw differenza bejn ta' 1908. Nullu ta għedhe kekkara. 1908. Per eżempju, dinja, again, ordinanza bit U bl-Inglis, miktuba b'Italjan u ist-differenti, e is malti u bl-Inglis. Okay. Sab' il-Malti u bl-Inglis. E ta' 1908, kiena ta' b'Italjan u bl-Inglis. Dina, per esempio, an ordinance enacted by the Government of Malta, with the advice and consent of the Council of Government, to amend ordinance 16 of 1900. Wow. The Post Office Ordinance, tal-posta. Mm -hmm. Imba, tek imorru għal 10 wara 1918, ajna b'Italjan l-istess mm -hmm. bil-bol. Mm -hmm. uh, 1918 bit-Taljan u bl-Inglis u din per eżempju tu amend The Laws of the Regnation Civil Procedure. Daw kolla jinsabu għawnek firmati dak iż-żmien Arrigo li kien il-Clark of the Council. <laughs> mm -hmm. <laughs> Daw nu no, għanis ovvjament li eħxu dak iż u ħadmu fil-Parlament fil Malti. Bit-Taljan u bl-Inglis. Biex mm -hmm. bidlu il-liġijiet u dan ukoll kollox statiġi skenjat u koll mill-Parlament Malti. Umbat, ovvjament, istan iġu għal zminna u zminna u ma kem bil-Malti kif ukoll koll bil-Inglis. Din il-librerija jgħam miftuħa għal, per esempio, studenti mill università din il-librerija jiġu ikelmu l-Erik u jgħamlu appuntament u jkun jistaw Erik id-dirġijom għal dokumenti li kollom غراتسي <applause> يا ديفيد لدوعتنا وللتاس البرلمان اليوم <تسؤال> البرلمان حفنا راه نقرا البوت بالنيس ما ينشنش ندخلوا بالكاميرات ونوروا هناك خفنا نضرب النيس راهو بس الدباطيتو وداسك اما يكون طيب حفنا للنيس تفهم الشول u dokumentazzjoni li għanna fil-Parlament Malti. Storja kbira kif rajna. Storja kbira. Għafna nis li taw hinom għal dan il parlamentu ukoll. il meta metta bdina raw l-ismijiet, rajn l-ismijiet ta' personajta' gbari, di kadami, domin frajna speakers, rajna l rajna dokumentazzjoni li t-mullura mit-sena. Ma, da' li il-poplu Malti għawċi għandek kafna esperienza, ovvijamen, dħindu najt li taf kull rokna kważi. <laughs> <U>, Bil-force. <laughs> anki bil-arkivi taf fejnu kollox. Uh, imma, meta dejt l-interess tijak fil-politika? Nasr bħdejtu meta kon zaħir. Għidġi fi mill-l-skola, niftakarni kont jew class prefect, unbat school prefect, unbat fil-sixth format dejjin biex namlu l tal tal studenti, unbat fil-SDM, u anka fil-movement zazax tal-partijt, solidarit ħaddima tal-partijt, ezekuttif, amministratif. Nasab dejjem kienem dil l-ħajra. Imbat, ovjament, 2001, kunsillu lokali ħrix fuq ħattart u ġejtelet. Imbat, sentaj wara, 2003, mi l-elezzjoni ġenerali. U tlajt fil-parlament ta' 33 sena, ġivjini, Tessa kullħat jaff kamandizmin, u kamili fil-parlament, għalix t-lajt grazzi dejem għannis li votawli, dejem kelli kostanti fil-elezzjoni r-raħal taħattart, għalix eħtemmek. Ġemma kil il ġenituriti għalix? Le, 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 għalix għara zwieċ mort ħattart uħreċt wara zwieċ, xifiri nota zazuħ, jew li msida, tifel, jew nke hal ormi, maħreċt għal-politika, wara li zwieċt, ħreċt għal-politika. ħattart, għalli d-dar unieċ ħattart, kif sal sallum, u l ħammis elezzjoni t kontestaj, 2003, 2008, 2013, 17, 2022 kostanti dajem li kienem ħattart maħħum, uġi li ħattart kim mosta ħattart kem maħal balzan, ħazzebbuċ, siġiw, ħaddingli, nimdina. Ġili ħriċ fuq żewġ distretti, bħal birkirkara u balzan, lija, klin. Unbat, um ovvjament, konsess tajtan ka għal tesserati kollha tal-partit bħala vice tal-partit fej kontelet bħala vice kap tal-parti ta bel -e mit me tesserati dik tuħodok madwar Malta għawdex pero fil-parlament ovvjament għamilt il bħala chairman tal komitati tal-abbozzi tal-iġiet imbata għamilt żmien indimentikabli ma ninsiħqat Palla wip, pala wip fil-gvern eh, eh, b maġġoranza. Imbat anka fl ta' fl fil-oppozizjoni, pa' għajt wip, imbat xamil-snin, pala vice tal-parti tal-affariet tal-parlament. il il-parlament u l-parlament ta' qabel, eh, ifa' ma um parti minni, eċt fjom, eh, veru nafkur rokna, ta' xom ullum pala deputy speaker, ovvjament, għatta ħafnaħin, għaw kol ma l-speaker Anġo Farrugia, ma l-ħaddima ta' unnek tal-parlament biex namlu minn din għal uqla istituzzjoni unuħorġu l-akwa leġijiet possibli. Ġivi, kważi kull roll namelt. Kważi, kważi. Ekku. Nsewċ domandi personali minn dak li jettej li jissa. Et li il-ħajra tija, me ta' kellek il-familja li kienu għattivi għafna? Le, le. Jimma kell il-ħatt fil-familja tija fil-politika jien l-ewwel wieħed. Jiġifieri la min mis missieri li huma din tmien jaħwa, laqas min naħata ommi li qegħdin tmien jaħwa kol, bit-tfal ta' ma kien fil-politika, dej vita ġu spiss ħareġ għall-elezzjoni u għall-politika kif għamilt jien fil-parlament b'dan il-livell. Imma xi spirak? Naħseb li fija, ma nafx, naħseb xi ħaġa

tkellimom ta' d n-nis jaraw sinċer jaraw naħseb onest, jaraw li verament ta' tamel li f-tal-politika mux l-affariet uħrajn, u naħseb n-bati n-fortan n Vera passjoni għalik ma' it uh, domanda personali, Etmeta z-zewieċ t bat tal-politika, ġifri imma kondiġa għattif. Għallek, il-marjatijak. Il-marjatijak. fida gbira kbira, ġifri kienet għalija, għax kienet taf. Kienet pen. Aħna għadna kważi t-għajna, mux għadet kważi fil-politika, ma kienet taf, imma metta konna moħorġu fl-imkien, dak iż-zminijiet, jina kon fil-radio. Radio 101 dak iż-żmien tal-lum kien għadu jiftaħ, Umbat kont mal-ewel ġurnalisti li minna Net Television, Net News, u mm -hmm. kont naqran l-aħbarijiet. Kont wieħed minn tal-bidu li għamilna programmi politiċi, inkluz program dwar l-Europa, referendum, li jiena il bestment ta' t-tiċtija ju għasajmi mużuttil, u jien il bestment ta' t-tiċtija. U għallura me ta' konna nħorġu flimkienu konna t-lifna l-elezzjoni ta' 96 bina naħsbu kif għan għamlu il-fux kollox għall-Europa. u U sajmin għalli, ejjen għamlu program fu television, u badda għizmib net television, u għatlu ejjen għamlu programm referendum, EU biex nittu l-Unjoni Ewropea, ijvan għamluħ u konna minnieħ, u kien program li segwieħ ħafna nies li fatti bat baqa sejjel anka fil-kampanja elettorali ta' 1998. -mm. Umbaħt um, meta rbaħna l-gvern kien ġi fl-ewel program ta' Nedifen Akadami, -mm. ma Masajmin, u, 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 u... kiena ċaħġa sabiħa li anka jina l-aspet tal l-Unjoni Ewropea, anka tuħabba Sajmin, u anka nħabba li jina rrit li pajizna ikunu membru fl-Unjoni Ewropea, kienet ċaħġa li jiena ħassajt. Un-baħd um, biex ma ninqatax kompletament, tħalt fis sezzjoni tal-ħaddima tal-Partit Popolari Ewropew. Li l-ewel kont membru, un bad vice-president tal-sezzjoni tal-ħaddima demokristjani tal-IPP, u l-lum għadni Viċi president jajdu l first vice president, għax għanna t Tal-sezzjoni tal ħaddim tal-Partit Popolari Ewropej li fiħni diskutu l-aspetti n l-aspetti soċjali, l-aspetti pensjonijiet, l-aspetti relatat ma' kif il-ħaddim jistajn muvju minn pajis għal ieħor minn għal ma' jitlef il-benefiċi li kemmi kollu f'pajizu u kanka fil pajis li jimur fih. U kif ġitek l-edeja <laughs> li issa sa' tipparteġipa? għall-elezzjoni tal-EU jiena għaleja sa ftit ta' zminilu wara l-elezzjoni ġenerali għaddiet ma konċet naħseb biex nkun daqstant involut fil-politika minħabba ċirkustanza familjari specialment ta' Missieri. Ovvijament Missieri kien kważi kollox fil mommi għalija, kien il-persuna li nafda ħafna miħaw, nitkellem itin il pariri U kien bada jmur l-ura fsaħtu bħal ma kienet imullura saħtu l-kollega l vice kapu kol, Robert Arrigo, fl-istess z Fl-istess Robert l isptar f'sala sala u l-papa fs-sala oħra. il li Robert Arrigo u l-papa jimutu fl-istess ġurnata. Fi 18 ottobru 2022, għadde u s-sana s-taw xarajn, l-eklem, għax s-sadaġi sa zmin s-sana xarajn ilu, ma kellix lebda labdaħsib li, li l-elezzjoni għal-Parlament Ewropew. Mbad, ovvjament, bada d-dejżmin, għaddet uh, s-sena, bdiet 2023, se ilu, propju jisu ftit iktar minn sena ilu, mort Brussels. U għemmek kelli taħdedet ma' David Kaza, ma' Roberta Mezzola, ma' Uħrajn. U bdew ħajruni din nikkontesta għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew bittir f'moħna l nġibu tel-etsiġu għal-Partit Nazjonalista. U naħseb li wara l-diskussjoni li għamilt ma' numru ta' nis, t-kellimt ma' Idrin Delija, t-kellimt ma' Stephen Spitter, ma' numru ta' kap tal-Partit, ma' segretarju ġenerali, ħastejna li jivajjena nistan ti kontribut biex il-Partit Nazjonalista fġunju li ġejjiet fil-Parlament Ewropew. Li xir inna, pala Partijt Nazjonalista. Għajd li għaktar fuq il-telet sidġu Jina, il-differenza li kienem fl-axar elezzjoni ta n-nilu bejn iż zewġ partiti, ma kienieċ stand kbira minn ħajjuhu il-telet s-sidġu jekkux il-Partijt Nazjonalista, jow il-raba s-sidġu il-Partijt Laburista. Il-Partijt Nazjonalista kellu t-telet sidġu tijaw, il-Partijt Nazjonalista kellu t-tini sidġu tijaw, kienet il ġlieda għal-min sajġib dak il sit L-differenza bejn żewġ partiti kienet ta' massimu 5000 vot, 4500. Li jena naħseb li jekk il kol kemm maħna, il-kandidati approvati, l-uffiċjali tal-partit, il-tim kollu li jem warajna, naħdmu fl-imkien, jena għandi dik il-tama li l-poplu malti jirikonoxi li l-partit Nazzjonalista ħakku li kollu t-telezzidġu u fit ta' ġunju jemur jivvota u jiena naħseb li l-partit Nazzjonalista għandu jkollu t-tillet siġu għalix. Għalix naħseb il-ġit li il-Partit Nazjonista għan bil-politika tijaw li nitlu fl-Unjoni Ewropea. U tu bin diversi membri parlamentari li ħadmu biex jaraw li l-level ta' pajizna l fuq. U naħseb anka u li part laburista li nollu l-level biex jkonna membri parlamentari Ewropea ta' ċertu level. U li l-lum għanna Il-President tal-Parlament Ewropew, bħalmu l-Speaker tal-Parlament Malti, imma l-Speaker tal-Parlament Ewropew, il-President tal-Parlament hija Maltija, Roberta Mezzola, ġifiri wasanna flola kariga tal-Parlament Ewropew, li jina nifem xie tfisser, għax jina deputy speaker tal-Parlament Malti, għaxseb għarat kun speaker tal-Parlament Ewropew, naħseb nisset jirrokonoxxu li aħna l-Maltin kapaċi u l-Partit Nazjonist għandu nis kapaċi u naħseb li aħna jixir inna li konna għaxxol li namlu, għaxxol li nwetqu, għax sibittana għal-mod kif aħna rassaknu l-Unjoni Ewropea lejn il-poplu Malta għawċi jixir inna li konna t fil-Parlament Ewropew. Mm -hmm. Sfortunatament nisma ħafna nis jajdu li mumiċ sa jivvutaw fil-elezzjoni tal iu ċi tajdilon il-dawk? Jina nifem li kunem min iħoss l-Unjoni Ewropea edha il-bot minnu u l-għalfi għandin għandin il-vota. Jena naħseb xoħli, miex importanti. Jena naħseb li jek namlu dawn il-ħames xoħli li ġejjin, nispiegaw l-nis li d-deċizjoniet li jtijdu fl-Unjoni Ewropea et joltu li lek individualment fil-ħajja normali tijak, bil-fondi Ewropej li għahna nistaw u kapaxin nġibu. bil-mot li ġijiet tal-Unjoni Ewropea jaffetwaw li kull minna li hija ma ngħidux l-Unjoni Ewropea ma taffetwani x'imbagħad meta taffetwana ngħidu torta l-Unjoni Ewropea ma jkun li ma rajniex dik il-liġi u rajna kif taffetwa lill-poplu Malta waċi. Jekk nispjegaw dan lin-nies u nagħtu l-kelma tagħna li nibqgħu nispjegaw li nies anka wara t ta' Ġunju kif il-liġijiet u hemm numru ta' direttivi u hemm numru ta' liġijiet tal-Unjoni Ewropea, kif se jaffetwa lil kulwet minnha, għalina konvent li dak la jon os li li ma jikunu xiridu jivvutaw fi 8 ġunju, jina naħseb li numru kbir min dawk jħorġu jivvotaw u jivvutaw li l-Partit Nazjonalista biex nkunu nistaw nispiegaw li nies isma xie l-Unjoni Ewropea kull għat minna u kemm nistaw namlu ġit bil-ħidma taħna fl-Unjoni Ewropea. Barra l-esperienza ovja li għandek li tista iġib dan l-Parlament Ewropew, x-tista iktar l-Maltin? Jina l-Maltin kif dejjem għamilt, kemm lokali, kemm fil-Parlament Malti, u jekk nagħmel jekk fil-Parlament Ewropej, nagħti li nnifsi like lilhom. Iġvili jekk inti ma tagħtix lilek innifsek fil-każ tal-Kunsill Lokali li d-nies u jifmu li ħaddejom ħaddejhom il-ħin kollu magħhom u allura bdejna politika lokali għax in-nies ridet dik it-tip ta' politika immexxija mill-ħsibiet Fil-qasam nazzjonali l-istess mexxejna u l-om ismaħdin magħhom ċemplunna kelmuna edinaw maqom, imma dakwa level nazjonali, u s-tibqa t għalek elezzjoni għadra għax tħossok li jinti għat maħħa. L-istess rridu għamlu fl-Europa. L-Europa rridu nġibuwa iktar viċini n-nis, bi-programmi, bi billi nispiegaw, billi nuru xie kun ħarix mil u xie tfisser għalik, billi nibatulhom l-informazzjoni n-nis fil-dar taħħom, billi nil-taqaw maħħom un billi sessjoni ma jistaw jitkelmu u nna xiridu xiexti u mill-Unjoni Ewropea. U bekk jina nemmen li n-nis tkun tħossa iktar viċin l-Unjoni Ewropea bħal mal-lum iktar viċin il-Parlament Malti bħal mal-lum iktar viċin il-Konsilli Lokali ta' Pajzna. Bħala l-Elettorat meta jieġi biex jivvota, inti temmen li fil-elezzjoni tal għandhom moħom iktar miftuħ. Ġifri ma joqodux jaraw inti fil-Partit Nazjonalista, inti fil-Partit Laborista, taħseb li għandhom? Iva, jena konvent li din l-elezzjoni ta' 8 ta' ġunju li ġej, ħafna nisa jarawa u kol minn dak l-aspet. ħajarawa li din missa tibdel gvern, imma tista ta' ti messaċ. Din memxa mux ħat ministru, imma tista ta' la' laqwa nis biex jirrapprezentawna fil-Parlament Ewropew. U jina Iva, l poplu Maltu, intelligenti bizzejed biex dik lazla fi 8 ta' ġunju jamela. Grazie ħafna, David. Grazie tal-ħin tijak

mal-parlament biex naraw kif jaħdem għawek. Jekantkom xie kommenti batu għom permets tal-whatsapp fuq il-numru li jider fuq l-screen. Grazzi li segwejtuna jina leja għal-net-tv un-ixtiqilkom il-lejli